Il-Ħamrun il-ħadd filgħodu kien festa waħda hekk kif mat-toroq tal-lokalità saret purċissjoni bl-istatwa u r-relikwi ta' San Gaetanu. Din il-purċissjoni saret feluq il-500 anniversarju mid-deriet mistiċi tal-Madonna u l-Bambin lil San Gaetanu. Il-purċissjoni mat-toroq tal-Ħamrun bdiet fid-9:15 filgħodu u daret diversi toroq. F'kull triq li għaddiet minna l-istatwa ingħatat merħba sabiħa. Lejn it-tmiem il-purċissjoni għaddiet minn quddiem iż-żewġ gażini tal-għaqdiet mużikali fejn l-istatwa wkoll ingħatat merħba. Ma setax jonqos li lejn l-aħħar tal-purċissjoni spikkat il-ġirja tradizzjonali bl-istatwa ta' San Gaetanu għad-dħul tal-istatwa lura fil-Knisja. Gay,